daw kien nies ngħidu lhom tawara l-min tara wara l-min il-mina jiġifieri għal Rendi, Imqabba, Har Kirkop, Żurri, Safi, dawn ma tantx għandhom aċċess għal saħħa pubblika b'mod eku bħal ħadd ieħor. Dawn ridu jmorru l-Furjana. Mela jiena nara li f'din il-leġislatura ikonna anka ċentru għalija. Le ħaġa, sem il-possibilità ta' ċentru ta' s-saxħa għal ta' Żurri, għal saf, etc. Tina da' ideja jew forsi hemm indikazzjoni. Identifikata għartu kollu saru anka. Tista' tgħidli ma' lokalità? Sissa l-iktar waħda li hija favorita nitkellem hekk. U hija Har Kirkop. L-ewwel ħaġa pereżempju Har Kirkop jgħaddu hemm trasport pubbliku għal kullum kien. It-tieni ħaġa m'għandek bżonn l-art li tidher li identifikata ma tridu nistudjawha hija li m'għandek bżonn art li tibda mill-qiegħ. Ġanna ċentru li huwa bojt, nistgħu nżlamu estensjoni miegħu u għal daqstant għandna l-ispazju li huwa meħtieġ. U dan qed nitkellmu health center fuq l-istess livell tal-oħrajn Paula Floriana. Iva, ma inti għandek trid tiftakar health centers għandek ir-regional hub u għandek imbagħad iċ-ċentri sekondarji. Pereżempju, qed nitkellem fuq l-istess livell bħalma huwa jien naf Rabat Health Center. Li għandna kemm ftaħna issa milux. Jiena nixtieq immur oltre minn hekk kalla jrid u hemm wiegħda fil-manifest elettorali fejn ikun hemm il-devoluzzjoni tal-poter meta niġu għalbereġ fil-kunsilli lokali. Meta niġi biex inħares lejn is-saħħa għalhekk pubblika għaw primarja, jien ukoll ma nistax ma nsemmix l-aspett preventiv. U hawnhekk jidħol ukoll meta ngħidu fuq l-aspett preventiv. Il-screening li jsir kemm tal-kanser, tal-mosrana, tas-sider, kif ukoll din is-sena sa ndaħlu għall-ewwel darba l-istedina biex il-test tal-kanser tal-utru isir ukoll mal-popolazzjoni kollha hekk meħuda. Jiġifieri apparti fi 2013 konna aħna l-operatur li daħħalna l-screening tal-kanser tal-mosrana għalkemm kienet fil-direzzjoni tal-gvern qabel u hekk komplejna fuq dak il-pass għalfejn le tajjeb biex aħna noperaw minn dik is-sistema. Din is-sena fi 2014 żidna iktar meta ġejna għal breast screening għax żidna letajiet minn 60 għal 63. U sena d-dieħla kalla jrid narġaw inżiduhom. Ma mhux talli hekk, sa nimxu wkoll mal-Cancer Plan Policy fejn sa nżidu wkoll l-istedin għal l-oq tal-utru. U din is-sena sa ndaħlu wkoll żewġ magni tal-X-rays li jiswa 1.2 miljon minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Waħda ġo Raħal Ġdid u l-oħra ġo l-Furjana li huma digital X-rays, jiġifieri. Illum il-pazjent irid hekk ikollu l-X-ray u jrid imur l-emerġenza x'għandu problema, irid jaqbdu l-X-ray u mur fiżikament bih. Jew jinbad bil-kurjer. Digital, le, għassa jkun hemm komunikazzjoni dirett ma' Mater Dei b'magni li huma ta' posta.